Il-kulur tal-Lellux huwa l-isem tal-ktieb rebbieħ tal-konkors ta' kitba letteratura żgħażagħ, organizzat minn Aġenzija Żgħażagħ u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Ktieb b'messaġġ għall-adolescenti li l-istorja tiegħu iddur ma' tifla li qed tikber b'numru ta' problemi u li kienet taħrabhom billi tmur tiġri fl-għeliq tal-Lellux. Fil-fatt, il-kulur isfar jilab irwol importanti f'ħajjitha u jiddomina fil-ktieb kemm metaforikament u kif ukoll fatwali. Ġeneralment ktieb għaż-żgħażagħ u adolescenti ikun hemm ħafna spunti li tajt ara di bħali. Imma titratta t-tema tal-fostering li hija qawwija, l-inċertezzi minn ħaj fosterjak, minn ħaj wosibi, minn se jħobbni. Naħseb għandu jappella l-żgħażagħ minn 14-il sena l fuq u anke adulti jistgħu jaqraw ukoll. L-awtriċi Rita Saliba spjegat kif ktieb dejjem jgħin għax dak li jkun jirrealizza li mhuwiex waħdu, b'referenza speċifika għal kulur tal-Lellux li deskrivietu bħala ktieb realistiku b'esperjenzi li żgħażagħ jistgħu jirrelataw magħhom faċilment. Il-ħajja idik li il-ħbiberija għandek is-sodisfazzjon fiha, għandek il-diżappunti, ħbiberija li jispiċċaw, ħbiberiji ġodda. L-adolescenza hija żmien sabiħ, tista' tkun żmien ikraħ. Naħseb dak hu l-messaġġ. Imdawrin b'għexieren ta' adolescenti ta' 14 u 15-il sena, għat-nedija tal-ktieb kien impreżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Krista Ġus li ddeskriva l-attività tal-ġimgħa filgħodu bħala opportunità biex f'ambjent sigur iż-żgħażagħ jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ma' xulxin. Ħeġġiġhom biex minn teta' żgħira jieħdu sehem f'kompetizzjonijiet u konkorsi simili għaliex fi kliemu qatt mhu kmieni wisq biex titgħallem. Trid taħdem iżjed, ma tixtieq hemmhekk. Jekk tħossok komda xi rbaħt u tajt issa waqaft ma titgħallem xejn. Trid timraħ f'ġeneri oħra, trid tibqa' tipprova u l-kitba hija sfida.